L-immigranti mill-ġdid wettqu protesti fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi bil-messaġġ ikun li jridu l-ħelsien u d-dinjità u kif ukoll saru talbiet dwar is-saħħa tagħhom. Skont sorsi minn fuq il-post l-immigranti jixxabtu u għadbu xi oġġetti biex jagħmlu ħoss mal-ilquħ tal-ħadit. Mal-25 persuna telgħu max-xibka jgħidu il-frasi Freedom. Fil-post marru minnu fih numru ta' uffiċjali tal-pulizija u uffiċjali ta' detenzjoni li ġabu taħt kontroll is-sitwazzjoni. Intant il-forzi armati ta' Malta dejja b'ħidma biex isalvaw kważi 80 immigrant li jinsabu bejn sema u ilma. Dawn se jinġibu Malta fis-sigħat li ġejjin. In-numru ta' immigranti li ddaħlu Malta mill-bidu tas-sena lil hawn issa qabeż iċ-ċifra ta' 2100.